ħajtolli tal-ħadit li jaqsam il-bypass tal-Imrieħel. Din hija s-soluzzjoni li ħarġet biha l-Awtorità Governattiva Transport Malta tal-persuni, partikolarment residenti fiż-żona magħrufa bħala tal-Blatt Nejf Ħall-Qormi li jridu jaqsmu it-triq biex jaslu għaċ-ċentru ta' Ħallqormi. Transport Malta ġustifikat dan il-ħajt li jagħmilha impossibbli biex wieħed jaqsam billi qalet li l-medja ta' persuni li jgħaddu minnha kuljum hija biss 12. Qalet li dawn in-nies qed jaqsmu mill-bypass għaliex huma għażiena u ma rridux jużaw żona oħra li ferm anqas traffikuża. Fi stqarrija Transport Malta qalet li jkunu kkunsidrati n-numru ta' alternattivi oħrajn fosthom zebra crossing, pont u anke tunnel, iżda instab li ma kinux vijabbli minħabba raġunijiet deskritti minnha bħala tekniċi, ekonomiċi u antisoċjali. Is-sigurtà tal-persuni li jaqsmu minn din il-bypass ilha tkun diskussa sa mill-2005 wara li żewġ tfajliet li kienu joqogħdu fiż-żona ta' Blatt 2 tilfu ħajjithom traġikament meta kienu qed jaqsmu. Id-deputat Laburista Maria Louise Colero Preca kienet saħansitra resqet mozzjoni fil-Parlament biex jinbena pont kif kien imwiegħed li ser isir mill-Gvern fl-2007. Iżda l-mozzjoni ta' Maria Louise Colero Preca ma kienx għaddiet mill-Parlament wara li d-deputati nazzjonalisti, inklużi tnejn mid-distrett ta' Ħallqormi, ivvutaw kontra. Ostingat il-Ministru responsabbli minn Transport Malta kien qal li l-Gvern ma kienx lest jonfoq €3/4 miljun biex jagħmel footbridge fil-bypass tal-Imrieħel.